Min nhar il-ħadd li ġej tista' tara l-belt b'mod ġdid, hekk kif ser jinfetaħ is-sit magħruf bħala Underground Valletta, li ma sit joffri esperjenza unika tal-belt minn taħt l-art. Dan is-sit kien tħaffer oriġinarjament mill-Kavalieri ta' San Ġwan sabiex taħt il-belt ġdida jkun hemm sistema ta' ħażna tal-ilma, ikel u maż-żmien intużat ukoll biex minna jgħaddi id-drenaġġ. Is-sit kompla jikber fi żmien l-Ingliżi hekk kif fit-tieni gwerra dinjija il-post serva ta' shelter li jesa' aktar minn 30,000 persuna. Joseph Mifsud, uffiċjali ta' Heritage Malta, spjegalna kif taħt il-belt hemm l-eruq tal-Konkatedral ta' San Ġwan. Imma dal-kobor li qed narawhaw x'aktarx illi meta ġie mibni il-Katedral ta' San Ġwan hawnhekk intuża bħala barriera. Il-ġebel beda jittieħed ħanedu li mhux kollu, ma ħafna mill-ġebel ittieħed minn hawnhekk biex imbena il-katedral. U mbagħad saru reservoirs. Di waħda minnhom hawn oħra ma' ġenb di u hemm oħra li tiġi taħt triq ir-Repubblika li tiġi quddiem il-qorti imma mbagħad intradmet biex saret it-triq. Waqt l-inaugurazzjoni ta' sit il-kap eżekuttiv ta' Heritage Malta Noel Zammit sostna li l-ftuħ ta' dan is-sit ser joffri esperjenza aktar kompluta tal-belt kapitali tagħna. U stqar li dan is-sit li kien ilu inaċċessibbli għal diversi snin issa jista' jitgawda bl-aktar mod sodisfaċenti. Da kollu kien inaċċessibbli. Illum għamilnieh aċċessibbli fiżikament, iżda mhux biss. L-aċċessibilità ma tasalx biss billi ftaħt il-bib għamilt it-taraġġ u għamiltu aċċessibbli kemm daħal il-persuna, le l-aċċessibilità tmur lil hinn. Dal-għarfien kollu li ġbarna ta' dal-istorja ta' mijiet ta' snin, irridu nagħmluha aċċessibbli lil kull min iżurna hawnhekk ġo dawn iċ-ċisterni. Waqt l-inaugurazzjoni tal-proġett il-Ministru għall-Kultura u l-Wirt Nazzjonali José Herrera spjega kif dan il-ftuħ tas-sit huwa possibbli minħabba riforma ġdida li ssaħħaħ lil Heritage Malta u tagħmilha aktar faċli sabiex din ikollha aktar assi. Apparti minn hekk il-Ministru stqar ma' dan l-istazzjoni li hemm aktar siti storiċi ġodda li għad iridu jinfetħu. Jiena nemmen ħafna f'Heritage Malta li hija depożitarja tal-wirt patrimonjali Malti kollu u iktar ma nżidu l-assi, iktar ma nsaħħu dan l-aspett ta' pajjiżna. U nasab dan huwa l-aspett ewlieni neċessarju biex nattiraw turisti ta' kwalità.